Ġifieri moħħi naħseb jaħdem differenti, anke meta tqajt ma' Robert Abel għatlu jiena inti differenti. Blimmod intom differenti. Għax li kritikani xina voċiferu fuq l-affarijiet, għatlu ma tista' tqabbilni ma' xi ħadd ieħor lili. Jiena b'fajti bbatejt ħafna, bl-affarijiet li ġraw li fil-familja, għatlu ma nistax jien maġun differenti, jekk xi ħaġa ma toġobniex se ngħidha. Għatlu saħobni u għabodni jien ħanajda. Jiena ma sax tikkontrolla tagħmel li ċinga li tqedni fejn trid bħal ħadd ieħor u ġġalku ħadd jivvota kif trid inti u jagħmlu kif trid inti le, jien m'iniex hekk. Ġida l-affarijiet qed tagħmlu fwiċċu, undu ngħid li ma jinteressax, u għalhekk imbagħad mal-leġitazzjoni no, daqshekk huma rridx. X'kienet it-tweġiba tiegħu meta tlu hekk? X'inhu? Meta tlu smatlu jiena sempliċement ma nirraġunax hekk, jiena nirraġuna dak li huwa ħażin, insejjaħlu ħażin. Għalli anke jien batejt fejn batejt int. Taf xi ġifieri. Ma tafx ġifieri hu. Ma le kont hekk konfrontattiv hemm jew, ġifieri kont qed nistenna li jitfan il-barra ma bil-maqlub kienet tgħidli xi trid għallet la ma rridx ejjen. Tlu żball darba nagħmlu. Mhux ħantik issa l-opportunità taraq lil-vit u ġenninni kif għamiltu. Mhux da meta waqfuni minn ambjent Malta kien mod krudili għall-aħħar hu. Ma xi qatt m'għamilt xejn ħażin mela min jagħmel il-ħażin intuħ promotion itfawh fejn irid. Tajjeb u jiena għax iddefendejt xi ħaġa fl-aħħar mill-aħħar jien kont ċermen ta' Ambjent Malta x'istenna ċermen ta' Ambjent Malta. U nħalli pompa ġoġni nis-sejr. X'istenna dawat l-uffiċċju tad-diskorsu? Tlu x'istennejt minn imma? Tista' tispjegali. Ma spjegali. Qed nistenna tweġiba jiena. Le ma kienx hemm tweġiba ħares lejja. Għax jaf li għandi raġunu. Xi pretendejt? X'fi naqqaċċajt jien. Għax xi ħadd irid il-petrol station fil-ġnien biex jaqdil xi ħadd. Titlu ma tarax jew mela jiena tniġġennen. Naf li ħallas prezz ma jiddispjaċinix ta'. Batejt vera ma jiddispjaċinix laqqas daqshekk li ħadd dak il-pass. Xejn ma jiddispjaċini. U relazzjoni tiegħek ma' Robert illum kif inhi? Xejn. Ġi spiċċat. Divorce completely. Xejn. Ġi l-aħħar messaġġ li bagħat li kien meta stidin biex nieħdu l-kafe biex niddiskutu il-riżenja qedlu m'hemmx tiddiskuti tlu jridu l-affarijiet ħalli u kont ippubblikajtu dak il-messaġġ tajjeb jiena m'għandi xejn kontrih. Ma jien ma sax noqgħod ġo tim tajjeb li qed jagħmel l-autogols u jien irid noqgħod hemmhekk naqaċċajt. Fimt? Lew, ma ħassniex iktar li qed nagħmel li jiena parti minn dak it-tim. Mela tlaqna.